Meta jkunu rrappurtat li kienu salvati l-immigranti, għajla nagħtu każ tal-membri tal-ekwipaġġ li jaraw quddiem għajnejhom is-sitwazzjoni traġika t-immigranti jissiltu għal ħajjithom. Dawn l-esperjenzi jafu jħallu impatt psikoloġiku fuq l-ekwipaġġ u għaldaqstant l-Irlanda se toffri servizz ta' counselling lil 69 membru tal-ekwipaġġ tal-vapur Irlandiż l-Ejjetne li minn Mejju l-hawn salva kważi 3500 refuġjat fil-Mediterran li minnhom 400 kienu tfal. Dan tħabbar mill-Ministru tad-Difiża Irlandiż meta flimkien mal-Kummissarju Ewropew Malti Carmenu Vella għamlu żjara fuq vapur navali ieħor li telaq minn Cork sabiex jibda jagħti l-assistenza lill-immigranti li jaqsmu l-Mediterran. Permezz ta' din il-missjoni l-immigranti li jsibu ruħhom f'diffikultà jingħataw l-għajnuna u jittieħdu l-Italja. Dan huwa t-tieni vapur tal-Forza Navali Irlandiża li qed jagħmel sorveljanza fl-ibħra tal-Mediterran. Minħabba natura tax-xogħol dan il-vapur mistenni jtemm il-missjoni tiegħu f'Settembru fejn l-Irlanda mistennija tibgħat vapur ieħor joħodlu postu. Il-Kummissarju Carmenu Vella sostna li l-Mediterran kollu japprezza l-għajnuna li qed toffri l-Irlanda filwaqt li fakkar li l-Kummissjoni Ewropea bħalissa taħdem fuq pjan strateġiku biex tittaffa din il-problema.